Il-ħaddiema tagħna għandhom bżonn l-appoġġ finanzjarja f'dan il-mument tant diffiċli. Mal-2300 persuna huma impjegati b'mod dirett mal-aġenti tal-proprjetà, hemm ukoll mal-2000 persuna li huma self-employed u jaħdmu b'commission. Dan qaluh rappreżentanti ta' aġenti tal-proprjetà li l-ħamis filgħodu kellhom laqgħa fuq pjattaforma online mal-kap tal-Partit Nazzjonista Adrian Delija. L-assoċjazzjoni spjegat kif dawn il-ħaddiema self-employed jiddependu minn commissions għall-għejxin tagħhom dħuli issa prattikament spiċċa fix-xejn. Adrian Delija spjega kif il-Partit Nazzjonista ma jaċċettax li l-Gvern ikun selettiv u jagħżel il-min jgħin u lil min ħalli barra. Il-Gvern għandu jgħin lil ħaddiema u self-employed kollha kemm jekk iħadmu magħhom impjegati kif ukoll jekk huma self-employed bla impjegati. Il-Partit Nazzjonista jibqa' jitkellem fisem il-ħafna self-employed u ħaddiema li mhux jieħdu għajnuna mill-Gvern u qed jibqa' jinsisti mal-Gvern biex jestendi l-għajnuna lilhom ukoll. Il-kap tal-Partit Nazzjonista qal li dawn il-persuni għandhom familji li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli u għalhekk ma jistgħux jitħallew waħedhom. Tul din il-laqa, Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonista David Aġus u Robert Arrigo u kif ukoll mid-deputat Claudio Grek. L-istqarrija tal-Partit Nazzjonista kienet iffirmata mid-deputati Kristi De Bono, Kevin Kutajjar, Tony Bezzina u Edwin Vassallo.